F'Ottubru li ġej l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji mistennija tkun f'pożizzjoni li tibda tipproċessa u toħroġ liċenzji għal operaturi li għandhom x'jaqsmu ma' assi finanzjarji virtwali. Proċess li dwaru l-Awtorità għaddejja b'konsultazzjoni. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-istess awtorità Joseph Kuxkieri f'intervista ma' One News. Din tenna Sur Kuxkieri hija ħolqa fi strateġija biex pajjiżna jkun minn ta' quddiem net fit-teknoloġija tal-fintech, servizzi tat-teknoloġija tal-finanzi. Aħna nemmnu li Malta tista' tkun leader fl-Ewropa f'dak li għandu x'jaqsam ma' fintech u fil-fatt tista' tinfasslu strateġija biex is-sena d-dieħla ovvjament invaraw aħna l-viżjoni tagħna ta' Malta fejn tkun fil-fintech u l-Virtual Financial Assets Bill huwa waħda minn dawk il-ħoloq fis-sistema kollha ta' Malta kif tista' tkun leader fil-fintech. Assi finanzjarji virtwali huma muniti virtwali li jinħolqu f'sistema kompjuterizzata, muniti li mhumiex ingranati ma' sistema finanzjarja kif nafu għallum fejn hemm muniti bħad-dollaru u l-euro. Illum il-ġodda tista' tħallas biha, però huma ftit ta' għandek ftit istituzzjonijiet li jaqilbuha minn munita virtwali għal munita kif nafu aħna. Però hija ovvjament munita li tissir iktar popolari u nemmen illi fis-snin li ġejjin din issir munita li ssir parti mis-sistema finanzjarja globali. Bla bozz li għandha l-konsultazzjoni, l-MFSA qed tippjana li toħloq qafas regolatorju li jiżgura s-serjetà fl-amministrazzjoni ta' dan is-settur u protezzjoni għall-konsumaturi. Dan permezz ta' obbligi seri għall-operaturi ta' settur li sissa madwar id-dinja ftit li xejn huwa regolat. Fil-fatt l-awtorità ikkunsidrat l-obbligi eżistenti bħalissa fid-dinja finanzjarja u adattathom għal din it-teknoloġija ġdida, inkluż dwar ħasil ta' flus, protezzjoni tal-konsumatur u awditjar tas-sistemi. Li rridu huwa investiment minn nies serja hawnhekk aħna Malta rridu nattiraw investiment u operaturi li huma serju ta' integrità. Ma rridux operaturi li jiġu Malta biex ovvjament jikkrejaw ċertu ħsara hawnhekk f'pajjiżna. Lilin minn dan is-Sur Kuxkieri jemmen li bliġijiet jew policies apposta għandha tinħoloq struttura biex dawn it-teknoloġiji ġodda jiġu ittestjati f'pajjiżna. Is-Sur Kuxkieri innota li l-pass maġġel fl-iżvilupp tat-teknoloġija mhux mistenni naqqas, b'riskju li ċertu modelli, teknoloġiji u operaturi jispiċċaw antikwati. Għaldaqstant, tenna huwa importanti li pajjiżna b'mod kawt ikun minn ta' quddiem f'dik li sejjaħ rivoluzzjoni teknoloġika. Dik hija rivoluzzjoni teknoloġika. Allura daw il-teknoloġiji bħal blockchain, daw se jagħtu ovvjament l-opportunità biex tiġi rivoluzzjonata il-mod ta' kif il-konsumatur jixtri u juża servizzi finanzjarji. U naħseb il-futur hemmhekk qiegħed.